Eluf ta' studenti l-lum b'dew sena skolastika ġdida f'diversi istituzzjonijiet ed edukattivi fostum l-Università ta' Malta, il-Kulleċ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija kif ukoll il-Junior College. Għal-bosta dan se jkun bidu ġdid esperjenza edukattiva fuq livell sekondarju jew terzjarju. Ċertament dan il-bidu jista' jissarra ċavetta tal-karriera ta' suċċess fi diversi oqsma li toffri s-sistema edukattiva Maltija. Propju għal din l-okkazjoni l-Prim Ministru Joseph Muscat dar l-Università ta' Malta ta' bidu għal Freshers Week ta' din is-sena. Wa din iżjara Muscat il-taqa ma studenteski li l kol kienu preparati biex joffru għajnuna li l dawkolla li kienu qed jagħmlu l-ewwel pass fil-karriera tagħhom. Wa diskors tal-okkażjoni l-Prim Ministru Joseph Muscat elenka l-impenn tal-Gvern li kompli saħħa l autonomija tal-Università ta' Malta. Fl-istess waqt huwa li l-istudenti kollha biex jarfu l-potenzjal tagħhom u jimirħu fl-opportunitajiet varji li toffri l istituzzjoni edukattiva ta' pajjiżna. Intant aktar kmin il-Ministru Evarist Bartolo, fl flimkien ma' segretarju parlamentari Chris Saġus żaru l-kulleġġ Malti għall-Arti u t-Teknoloġija fejn għal boħrajna ta' bidu freshers Week. Iċermen tal-emka Silvio De Bono elenka l impenta tal-kulleċ il-li kompli jifrex l-operatti għaw sabiex joffri aktar u aktar opportunitajiet l-studenti Maltin u Għawċin. Sfawdex xħanku għadin ninawguraw kampus campus ġdid ġodda, l-ammonta kurses, f'dan il-kolleġġ mill-level 1 sa level 6 komplew jiżdiedu wkoll, ftaħna courses ġodda, barra minn hekk qegħdin indaħlu l-apprentistat u l-entrepreneurship bħala parti integrali mill studio ta' dawn l-istudenti li qed jattendu l-MCAST.